Il-kumpanija tal-ajru tal-Estonja Estonian Air se twaqqaf l-operat tagħha wara l-deċiżjoni tal-Kummissjoni Ewropea. Deċiżjoni li permezz tagħha l-kumpanija trid tħallas lura l-għajnuna li rċiviet mingħand il-Gvern. Ftit xhur ilu għaddiet minn dan id-destin il-linja tal-ajru Cyprus Airways. Id-deċiżjoni ttieħdet wara investigazzjoni fid-dettall tal-Kummissjoni Ewropea li konkludiet li l-għajnuna li ngħatat il-linja tal-ajru tal-Estonja kienet tmur kontra l-prinċipji ta' kompetizzjoni tal-Unjoni Ewropea u li tat li din il-kumpanija vantaġġ mhux xieraq fuq kumpaniji oħra. B'din id-deċiżjoni linja tal-ajru tal-Estonja kellha tħallas lura 85 miljun euro f'għajnuna li din irċiviet u mhux se tkun tista' tirċievi 40 miljun euro li suppost irċiviet skont pjan tal-istrutturar. Il-Kummissarju Ewropew li hija responsabbli mill-kompetizzjoni qalet li l-kumpaniji jridu jikkompetu b'mudell ta' negozju vijabbli u kompetittiv u mhux permezz ta' għajnuna mill-Istat. Is-sitwazzjoni ta' Estonian Air ilha sejra għall-agħar għal snin iffaċċjat diffikultajiet finanzjarji iżda ma ħadietx il-miżuri meħtieġa biex tkun kompetittiva mill-ġdid. Minflok serħet fuq l-għajnuna tal-Istat. Bir-regoli tal-Unjoni Ewropea l-għajnuna mill-Istat tista' tingħata biss darba fuq perjodu ta' xahar snin. L-Istat tal-Estonja għandu 97% tas-sehem fil-kumpanija tal-ajru li issa mhix se tibqa' teżisti.